Il-Partit Laburista reaġixxa l-aħbar li bħala parti mill-iskema Pagi PN li ħoloq il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista kienet joħroġ invoices fuq kumpanija li ma kellha bżonn ebda riklamar. B'hekk din hija prova oħra li l-eluf li kienu qed jidħlu għand il-Partit Nazzjonalista kienu donazzjonijiet għas-salarji tal-ogħla uffiċjali tal-istess partit. Kien il-ħadd li l-Malta Today żvelat kif l-invoices kienu qed joħorġu fuq il-kumpanija li tipprovdi ikel għal fuq l-ajruplani u għalhekk m'għandha bżonn ta' ebda riklam, dan għaliex il-klijent tagħha mhuwiex il-pubbliku ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li qed ikompli jikber il-bżonn li jkunu pubblikati dawn l-invoices ħalli l-poplu jiġġudika l-aġir tal-kap tal-Oppożizzjoni. Kap tal-Oppożizzjoni li fi kliem il-Ministru Owen Bonnici qed jagħmel minn kollox biex idur mal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Qudiem dan kollu Simon Busuttil qed toħroġ iktar il-falsità tiegħu illi qudiem il-Kamera jpaċpaċ mod fuq trasparenza, fuq kuntratti li ġu pubblikati, meta jiġi għassjonno huwa jfalli mit-testijiet kollha. Id-deputat Clifton Greenman enfasizza li l-iskandlu skema Pagi PN jibdew jispiċċa ma' Simon Busuttil. Dan għaliex esponenti nazzjonalisti bħal viċi kap Mario De Marco, it-teżorir Alex Perixxika Laxxone u l-eks-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said ħaslu idejhom minn dan il-każ. Iva, il-fatt huwa li tkompli toħroġ din l-iskema l-falsità ta' Simon Busuttil, bniedem li dejjem prova jilagħba tal-paladin tal-ġustizzja, prova jilagħba dejjem tan-nadif u fl-istess waqt kienet jaħdem bi skema illi anke l-viċi kap tiegħu De Marco ma sejħilix bħala relazzjoni kummerċjali kif l-istess Busuttil prova jbenġilha, il-skema illi fil-verità mhija xejn għajr donazzjonijiet. Intant il-Partit Laburista mhijiex l-unika vuċi li qed titlob aktar spjegazzjonijiet dwar dan il-każ skandalus.